B'afsa ta' qalb miljuni għamu l-ħadd filgħodu isegwu l-funeral tal-ex President tal-Afrika Isfel Nelson Mandela. Dan il-funeral ġab fit-tmiemu 10 tiem ta' luttu tifkiriet li ġew organizzati b'tislima lejn l-ewwel President Iswed li kellha l-Afrika Isfel. Akkumpanjat b'salut ta' 21 tir karru militari ġar it-tebut ta' Mandela li kien motti bil-bandiera tal-pajjiż. '95 xema biex jissimbolizzaw l-età ta' Mandela żejnu l-palk. F'nofs il-palk tpoġġa t-tebut. Għatta kelliema kienu viżibilment emozjonati waqt li kienu qed jirrakkuntaw episodji diversi mill-ħajja ta' dan l-ikona internazzjonali. Ahmed Katadra li kien il-ħabs ma' Mandela iddiskrivih bħala aħħuh il-kbir. To you, Mandela, in these days, the last final moments together before you exit the public stage. Mandela, your abundant reserves of love, simplicity, honesty, service, humility, care, courage, foresight, patience, tolerance, equality, justice, continually served as a source of enormous strength to many millions of people in South Africa and the world. Il-kommemorazzjoni li damet għaddej għall-aktar minn 6 siegħat ġiet fit-tmiema b'mod tradizzjonali meta x-xemx kienet fl-aqwa tagħha b'difna privata fl-art tal-familja ta' Mandela. Huwa stmat li mal-4,500 persuna attendew għal din il-kommemorazzjoni fosthom l-armla ta' Mandela, membri oħra ta' familja, il-President tal-Afrika Isfel Jacob Zuma u għatta mexxejja u personalitajiet minn madwar id-dinja kollha. Mandela magħruf bħala Madiba mitt nhar il-5 ta' Diċembru fl-età ta' 95 sena. Huwa żgur li ser jibqa' mfakkar minn ġenerazzjonijiet sħaħ bħala l-bniedem li ġġieled u rebaħ l-oppressjoni b'messaġġi ta' paċi u ta' għadda.